F'konferenza tal-aħbarijiet li fiha kellu jagħti r-reazzjoni tiegħu għal miżuri ġodda mħabbra sabiex tkompli tkun mistielta l-pandemija, il-kap nazzjonalista Bernard Grech infex f'attakki ripetuti kontra l-gvern f'diskors partiġjan li prova jdawwar il-pandemija f'ballun politiku. Fl-iktar pajjiż li qed ilaqqam nies ras għal ras, Bernard Grech talab inkjesta pubblika dwar it-tilqim f'pajjiżna. Fl-istess nifs imbagħad iddefenda liż-żewġ deputati nazzjonalisti li d-deputat Prim Ministru Chris Fearn fil-Parlament qallu li kienu talbu sabiex jaqbżu l-kju u jitlaqmu qabel iż-żmien. Jien daw id-deputati battalihom, kellimthom, tawn il-verżjoni tagħhom u dawn jiġħdu b'mod kategoriku li huma talbu lill-Ministru Fearn biex huma jieħdu t-tilqima meta mhumiex intitolati. U jien nemminhom. Bernard Grech qal kif fil-waqt li jemmen fis-Supritendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci stqar li m'għandux fiduċja fil-Prim Ministru Robert Abela u fid-Deputat Prim Ministru Chris Fearn. Dan għalkemm ftit tal-minuti qabel f'konferenza tal-aħbarijiet f'Kastilja reġa' kien ikkonfermata għal darb'oħra kif il-miżuri qed jittieħdu fuq il-pariri tas-Supritendent tas-Saħħa Pubblika u l-awtoritajiet tas-saħħa. Minflok Bernard Grech tenna il-Gvern Nazzjonalista wkoll kien affaċċja pandemija u kien iffaċċja aħjar, dan b'referenza l-pandemija tal-H1N1 li kienet ħafna inqas gravi minn dik li d-dinja qed taffaċċja llum. Kenna kriżijiet anke ta' pandemija meta konna fil-Gvern u din ġiet immaniġġjata tajjeb. Din id-dikjarazzjoni tikkuntrasta bil-bosta mar-realtà hekk kif dak iż-żmien kienet għamet konfużjoni sħiħa dwar il-proċess ta' vaċċinazzjoni u minn fejn il-vaċċin kien ser jasal f'pajjiżna. Dan b'rapporti f'gazzetti bħal dak fil-Malta Independent fl-2009 jgħidu li l-Gvern kien jinsab f'konfużjoni dwar il-vaċċin tal-H1N1. Hawnhekk kien ġie rrapportat kif il-partit li llum qed jikkritika li l-vaċċinazzjoni tal-COVID-19 pajjiżna mhux tkun trasparenti kien qed iżomm l-iżviluppi dwar il-vaċċin tal-H1N1 moħbija b'nuqqas kbira ta' komunikazzjoni. Dan fil-waqt li komplet tirrapporta kif kien evidenti li kien hemm ukoll nuqqas ta' komunikazzjoni bejn id-dipartimenti differenti tal-Gvern. B'reazzjoni għad-diskors ta' Bernard Grech fi stqarrija l-Partit Laburista saħaq kif dadija negattiva, il-kap tal-Oppożizzjoni reġa' kien negattiva għal kollox fuq il-pjan ta' tilqim. Bid-diskors tiegħu ikun xhieda oħra ta' kap li jieħu pjaċir bid-deni u li m'għandu ebda apprezzament lejn l-awtoritajiet tas-saħħa u l-ħaddiema fis-settur